Illum se naqralkom il-ktieb ta' Jenny Tmallija li jismu Ir-rigal tar-Re Ricardo. Ħanibda bl-ewwel kapitlu. F'post ferm il-bogħod, qrib l-Oċean il-Kbir, teżisti gżira ċkejkna bl-isem ta' Chikawa. Tan din il-gżira hija żgħira li mhux l-ewwel darba li nsew jimmarkawha fil-mappa tad-dinja. Din hija tassew ħasra għaliex minkejja li Chikawa fiha daqs nitfa' il-poplu Chikawan għandu storja interessanti. Żmien ilu Chikawa sfat attakkata minn diversi ġellieda, iżda l-kuraġġ u d-determinazzjoni tal-poplu Chikawan li rid li jibqa' jmexxi lil pajjiżu rebaħ fuq kull attakk li sarlu biex hekk il-gżira qatt m'għaddiet f'idejn il-għadu. Dan kien jimla bil-ferħ u bi kburija lil kull min kien isejjaħ lilu nnifsu Chikawan Denju. Għaldaqstant mhux mużew wieħed jew tnejn jinfetħu biex juru lil kull min iżur il-gżira kemm huwa erojku il-poplu Chikawan. Jekk anke inti xi darba jfettillek tittaqbeż qabża din il-gżira, ibqa' żgur li se tibqa' meraviljat bil-palazz majestuż tar-Re Chikawan. Dan il-palazz mill-isbaħ jinsab fuq muntanja għolja, eżatt f'nofs il-gżira. Mitwieq tal-kastell enormi tiegħu, Ir-Re Ricardo, għax hekk kien jismu, seta' jara ta' kuljum il-ħidma ħawtiela li sseħħ fil-gżira li kien ilu jmexxi għal dawn l-aħħar 50 sena. Ir-Re Ricardo li issa mimli bil-omor huwa tassew maħbub miċ-Chikawani kollha minħabba tmexxija ġusta tiegħu. Tul is-snin huwa għaraf jilqa' l-isfidi li tfaċċaw għall poplu Chikawan u d-derieġa lil pajjiż bit-tmexxija xierqa. U dejjem kien għamel użu tajjeb mill-finanzi tal-gżira biex kull Chikawan żgħir jew kbir seta' jgħix ħajja serena u tranquilla. Il-ġid kollu li r-Re Ricardo għamel f'pajjiżu ġibet ir-rispett u l-ammirazzjoni ta' ħafna pajjiżi fl-Oċean il-Kbir. Iżda dan l-aħħar kien hemm ħsieb iberren f'moħħu. Ix-xewqa l-kbira tar-Re Ricardo kienet li qabel jafda r-renju tiegħu lill-ibnu l-kbir jara li l-poplu Chikawan ma jibqax fi gwerra bierda mal-poplu Lidvan li huma l-ġirien diretti tagħhom. Fl-imoddi l-poplu Lidvan ta' żbiss kien jattakka lil Chikawa biex jaħkimha, peress li l-gżira Lidvana tinsab biss ftit mil il-bogħod minn Chikawa, il-poplu Lidvan rid li jaħtafa taħt idejh biex iżid is-saħħa tiegħu fl-Oċean il-Kbir. Minkejja li dan il-pjan qatt ma seħħ, iż-żewġ popli baqgħu ma jarawx għajn ma' għajn u relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi ma kinux mill-aqwa. Dan kollu kien iweġġa' lir-Re Ricardo għaliex għalih din il-ġrajja kellha titħalla fil-passat u kellu l-fehma li itassew ħasra li ż-żewġ gżejjer li jinsabu daqshekk qrib xulxin ma jinġibux. B'dan il-ħsieb f'moħħu, ir-Re Ricardo beda jewden fuq dak li rid jagħmel biex ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi jitjiebu. Ir-Re Ricardo saħansitra ħa pariri mingħand l-ikbar orrief li jgħixu f'Chikawa, iżda waqt li kollha qablu miegħu li s-sitwazzjoni kellha tinbidel għal ġid ta' kull min huwa involut, ħadd minnhom ma araf joħroġ b'soluzzjoni li tressaq liż-żewġ popli qrib xulxin. M'hemmx tagħmel, jeħtieġ insib soluzzjoni jien illum qabel għada qal ir-Re Ricardo bejnu u bejn ruħu. Iżda s-soluzzjoni ma tinstabx faċilment u r-Re Ricardo għatta ħafna lieli ma jalaqx għajn ma' għajn sakemm fl-aħħar ħareġ b'idea tassew interessanti. Isimgħuha ftit. Sejjaħ lill-assistent personali tiegħu u ordnalu: Arturo, għandi bżonn nixtri numru ta' ħamiem abjad. Arturo ma tantx kien sorpriż din it-talba għaliex ir-Re Ricardo kien magħruf li jħobb ħafna l-annimali. Huwa immaġina li r-Re rid jarma guva tal-ħamiem fil-ġnien privat tiegħu. Iżda qatt ma ddielu mill-gwarigori ta' moħħu dak li r-Re ridu jagħmel. Tajjeb Re tiegħi, kemm tridni nixtri l-ħamiem? Staqsi Arturo b'vuċi mill-iktar solenni. Għandi bżonn 2000 ħamiema, anzi,
Ixtri 3000 ħamima bajda u rrid li jkunu għandi fi żmien 3 ijiem, ordnalu r-re Ricardo. 3000 ħamima bajda fi żmien 3 ijiem, staqsi Arturo jtemtem. L-assistent bil-kemm ried jemmen din it-talba tas-sew stramba tar-re tiegħu. Hekk ordnajtlek u hekk trid iġġibli, wieġbu deċiżi r-re Ricardo. Jiena qiegħed hawn għas-servizz tiegħek, sellimlu Arturo waqt li telaq il-barra mill-uffiċċju tar-re kemm xejn mifsu. Arturo kien jaħseb li r-re qiegħed iħoss l-effett tax-xuħija u beda jitlef xi skorfini minn moħħu. X'kien ser jagħmel bi 3000 ħamima bajda? Iktar minn hekk, kif seta' jsib dak l-ammont kollu ta' ħamiem fi żmien daqshekk qasir? Kif immaġina dil-biċċa xogħol ma kienet xejn faċli, Arturo ħadem bla qiegħda biex isib l-ammont ta' ħamiem li tarbu r-re Ricardo. F'Chicago kulħadd ikkoopera meta semgħu bix-xewqa tar-re, kull Ċikawan beda jieħu l-ħamim abjad li kellu fil-palazz tar-re. Iżda lanqas dan ma kien biżżejjed, kulħadd beda jagħti daqqatit kif seta biex il-ħamiem jinġabar mill-iktar fis possibbli. Imma tajt dan numru kbir ta' ħamiem għal xi xriedu r-re, kif seta' jsolvi l-problemi li kien hemm bejn żewġ pajjiżi? U fuq kollox, fi żmien 3 ijiem, kif kienu se jġibu daw in-numru kbir ta' ħamiem? X'irridu nagħmlu x'inhi s-soluzzjoni li nkomplu naqraw il-ktieb.